Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn tal-MCAST. Int min inti qed jittella bl-għajnuna ta' Nexos, Domestika, JB Stores u BioCare Academy għal-Makeup. It-teknoloġija llum irridu ma rridux qed teffettwana. Fans set on you, was playing with your hair. Jiena lecturer l-Art and Design l-MCAST, nagħlem Graphic Design u Interactive Media. U fl-istess ħin qed inlesti l-aħħar ftit xhur tal-Masters ma' London College of the Arts fejn qed nistudja Digital Art. Bħalissa qed nagħmel proġett li ilu għaddej sentejn din it-tieni sena. Għandi blog fejn tella x-xogħol kollu tiegħi u fuq filming li jiġi non-linear u fejn jidħlu watercolors u mbagħad miegħu anke sound. Ħafna drabi namalgama metodi tradizzjonali ma' metodi diġitali, kemm fix-xogħol fejn jidħol masters kif ukoll fix-xogħol li nagħmel apparti, anke meta eżempju nagħmel xi illustration ħafna drabi nibdija bil-lapes u anke xi watercolors, jiġifieri u mbagħad niskenja u nkompliha nixxejdja b'mod diġitali wara. It-teknoloġija qed taffettwa l-arti b'mod vantaġġjuż għax saċċi hija medium ġdid, allura bil-fors ħajkun hemm il-vantaġġi fiha. Għandek numru ta' software kif ukoll equipment li inti tista' taqdu ma' metodi tradizzjonali fejn tista' tieħu dak li tkun għamilt qabel tieħdu oltre u tkompli anke tagħmlu b'mod interattiv. Hemm l-ikbar żvantaġġ li forsi hemm fit-teknoloġija fuq l-arti hija l-fatt li m'għadx hemm daqshekk authenticity fiha. Jiġifieri jekk inti once li saret digital il-biċċa xogħol tista' tiġi shared u copied li mhux bil-fors tkun xi ħaġa ta' żvantaġġ, jista' jkun xi ħaġa tajba l-fatt li kulħadd għandu aċċess għaliha. Apparti minn hekk għandek ukoll il-problema li kif toħroġ teknoloġija ġdida forsi l-artist mhux daqshekk ħajqis il-messaġġ li ħajkomunika, imma iktar forsi juża t-teknoloġija bħala an easy way out biex joħroġ xi ħaġa ġdida. Ma naħsibx li l-arti
tradizzjonali għandha xejn aħjar mill-arti diġitali. Min forsi jgħidlek li l-arti diġitali hija flat ħafna u ma tistax tmissa, għalkemm jekk eżempju jien għamilt projection ta' xi ħaġa diġitali fuq biċċa drab, dik diġà tiġi tangibbli. Apparti minn hekk, da żmien bi 3D printers nistgħu anke naqbdu 3D model nipprintjawh u ġifieri l-argument li m'għandek xi ħaġa tangibbli naħseb għalija m'għadux tajjeb. Meta artista tiħabbat wiċċu mar-revoluzzjoni diġitali fl-arti, bażikament li jrid iżomm f'moħħu li l-bidla hija tajba, allura m'għandux għalfejn joqgħod iħossu nostalġiku għal paintings li kien ikollna qabel. Dawk naħseb jiena li xbajna naraw bħalhom u li hemm bżonn anke naraw daqsxejn x'nistgħu issa nagħmlu bl-affarijiet ġodda li ħirġin da żmien. Ix-xewqa tiegħi fejn tidħol it-teknoloġija u l-arti li l-artisti ma jibqgħux forsi jaħdmu biss bil-bnietel u bil-canvas, imma anke ma tibqax l-arti ġast xi ħaġa li xtrajta u tfajta fil-living room, imma xi ħaġa li tinvolvi iktar nies, li qed issir interattiva, tista' tmissa, tieħu xi ħaġa lura, tibqa' tinbidel u għandek proċess li jibqa' sejra għal ħafna żmien, tista' anke tikber, forsi anke permezz ta' artisti li jaħdmu anke ma' programmers u jsir iktar forsi group work, mhux kulħadd jibqa' jaħdem daqshekk waħdu u nipproduċu anke forsi exhibitions li xbajna naraw. Ma naħsibx li qiegħda teqret l-arti tradizzjonali, għax hawn artisti kbar li għadhom jużaw iż-żeba, skultura. Issa jekk inti bil-kompjuter kapaċi tagħmel aħjar minnha, tagħmilha. Ifhem sa ċertu punt naħseb hemm iktar exposure da żmien għall-arti diġitali. Le, ma naħsibx in-nies għadhom japprezzaw l-arti tradizzjonali fejn tmur f'mużew u tista' tara l-arti. Jien ma naħsibx għaliex kena bħal meta hemm kompetizzjoni u mbagħad minnu l-aqwa jħawel. Ġifieri qataw artisti jużaw arti tradizzjonali, ġifieri ma naħsibx li qiegħda tmut l-arti tradizzjonali. Le, naħseb l-arti tradizzjonali aħjar mill-arti fuq il-kompjuter, fl-opinjoni tiegħi. Però l-arti tradizzjonali dejjem tibqa'.
Jina Ruben Zara. Il-qasam tiegħi primarjament huwa l-kompożizzjoni. Naħseb Malta l-uniku wieħed li naħdem full-time f'dal-qasam u li rnexxieli niżviluppa professjoni minnha. Bħal kull mużiċist li ġej minn formazzjoni klassika bħali naħseb l-ewwel fażi kienet ta' studju intensiv barra minn Malta. Fil-fatt wara li gradwajt mill-kors tal-mużika fl-Università Malta hawnhekk kont għamilt 4 snin Ruma fl-Akkademja ta' Ruma tal-Mużika u 4 snin wara l-Amerika. Meta kont l-Amerika għamilt l-aħħar sentejn naħdem ukoll fil-qasam taċ-ċinema bħala kompożitura ċinema. Iżda fl-1999, fil-fatt eżatt qabel ma tlajt l-Amerika, kont waqqaft il-grupp Etnika flimkien ma' xi kollegi tiegħi, grupp li biex ngħidlek ħaħsib il-qawmien tal-istrumenti tradizzjonali Maltin. U għalhekk parti kbira mix-xogħol tiegħi mill-impenn tiegħi minn barra il-mużika klassika fuq network ta' kunċerti barra minn Malta, nieħu ħsieb ukoll il-mużika tradizzjonali f'kuntest ġdid. Il-mużika Maltija imma ppreżentata f'gwarniċ ġdid. Mela, l-isem Nafra ifisser bl-Ingliż nistgħu ngħidu jfisser a call for alarm. Fil-Malti il-kelma Nafra għandha diversi tifsiriet imma kollha huma marbutin ma' element ta' attenzjoni jew qawmien. Kienu pereżempju jdoqqu n-nafra bit-tambur u l-flejguta meta joħroġ il-bandu tal-kavallieri, pereżempju tal-Gran Mastru, ġifieri huwa ħoss dejjem abbinat ma' li tqajjem kuxjenza. Aħna qed nużawh f'dan is-sens imma fis-sens li nqajmu kuxjenza f'dak li huwa wirt Malti, mużika Maltija u identità kulturali Maltija. Il-grupp Nafra fil-fatt għandu iktar identità ta' ensemble milli ta' band għal raġuni illi il-membri mhumiex fissi ma jinbidlu skont il-proġett. Nafra hija esponent importanti tal-wirt Malti fil-mużika, iżda f'kuntest ġdid. Għal ħafna snin il-mużika Maltija dejjem kienet abbinata ma' udjenza limitata, udjenza ta' għana Malti, jew inkella ta' palk folkloristiku biss. Nafra li qed tagħmel huwa li qed toħroġ din l-identità ta' strumenti Maltin u melodiji Maltin iżda f'kuntest aktar kontemporanju, f'kuntest ta' world music. U għalhekk fl-arranġament kumpless li nippreżentaw fil-programm dan ir-repertorju jintlaqa b'entużjażmu anki minn pubbliku internazzjonali u pubbliku ta' żgħażagħ. Mela, Nafra hija primarjament band akustika sewwa, iżda ġieli kellna esperimenti fejn bil-ħoss uniku biex ngħidlek bil-ħoss awtentiku tal-istrumenti Maltin jitħallat ma' elementi ġodda. Pereżempju sentejn ilu kelli proġett ma' No Blink Show fejn ħallatna hip hop ma' mużika Maltija. Dan ħafna drabi ma jkunux proġetti li noħroġ bihom jien imma li fuq stedina ta' band oħra nikkollabora u għalhekk joħroġ prodott li huwa fusion biex ngħidlek ta' dawn iż-żewġ elementi. Iżda huma proġetti li jinteressawni ħafna ukoll. Il-teknoloġija llum irridu ma rridux qed teffettwana. Kull ħaġa li tiffettwana fit-tajjeb tista' tiffettwana fil-ħażin, ġifieri kull ħaġa li hija tajba nistgħu nabbużawha u tiġi ħażina. Ma hija mistoqsija daqsxejn diffiċli għax il-teknoloġija tippenetra il-livelli kollha tal-arti. Iżda f'dak li hu biex ngħidlek mużika jista' artist jibqa' jagħżel mezz li mhux elettroniku. Ġifieri l-elettronika bla dubju ħadd influwenza il-produzzjoni, id-diffużjoni.
il-marketing. L-lum EPK, Electronic Press Kit, huwa l-aħjar iktar mod effiċjenti ta' kif band tilħaq kuntatt ma' aġent jew ma' direttur artistiku. Ġifier il-mezz teknoloġiku qed jilħaq il-livelli kollha. Iżda inti jista' jkollok violinist illi għadu qed idoqda bħall-arti viżwali. Ma jfissirx li għax illum għandna Photoshop m'hawnx min għadu jpinġi bil-pinsell. Jien personalment dejjem nara li t-teknoloġija primarjament qiegħda tgħin, mhux qiegħda xekkel. Bit-teknoloġija il-kuntatt ma' ċentri ta' folklor madwar id-dinja huwa iktar immedjat. Hemm iktar kuxjenza fuq il-mużika Maltija għax issa fl-aħħar jistgħu jaraw fuq YouTube iż-żaq u t-tambur, jistgħu jisimgħu l-għana. Jiġifieri il-futur naħseb illi huwa pożittiv. Jien jisimni Shirley Mallija, edha Higher National Diploma in Graphic Design. Għalissa għandna assignment li qegħdin naħdmu fuq activity book u bit-tema ta' healthy lifestyle għat-tfal ta' bej 5 snin sa 8 snin. Jiena ġejt inspirata minn il-ħaxix, rrid nagħmilhom vera childish u sempliċi, rrid ukoll indaħħal karattru tifel ħalli kollhom relazzjoni bejniethom ukoll. Jiena rrid nibni l-karattri tiegħu fuq ċertu fantażija ħalli t-tfal ikunu jistgħu jużaw l-immaġinazzjoni u jsibu relazzjoni bħal anke jieħdu ispirazzjoni mill-comic books u l-kodba li ġieli raw u cartoons u hekk. Aħna l-ewwel nieħdu il-drawings bil-lapes, naħduhom fl-Illustrator, nagħmlu l-outlines ħalli jkunu iktar bold. Mbagħad nieħdu l-outlines fuq Photoshop ħalli jiena lija nsibu iktar aħjar biex nagħmel il-kuluri, nimmanipula it-textures u anke biex nagħmlu iktar friendly anke ħabba l-karattri. Kif l-estate il-karattri u mbagħad daħħalt kollox fuq InDesign, mbagħad battu u bdejt nibnieh ftit, nitfal front cover, il-karattri, xajajdu, nispjega l-lob. ħafna hekk. Inni nieħu ħsieb dan il-post li huwa l-Palace Theatre għal 54 sena. Qabel il-kostruzzjoni ta' dan il-post, hawnhekk kien hawn palazz antik kbir illi ħattejnieh u wara li bnejnieh kellna diffikultajiet dwar l-isem sa nsemmuh. U ddeċidejna illi nsemmuh The Palace għal palazz antik li kien hawn. Dan il-post beda x-xogħol tiegħu fin-1958, domna bej 4 u 5 snin. Il-perit kien il-perit Domingo Mintoff u d-designer kien Envil Cremona. L-ewwel pjaniet ta' dan il-post kien mibni bħala teatru għal Tokis u ma minniex Tokis qatt. Ir-raġuni kienet il għaliex meta l-estejnieh it-Tokis beda jbatti u aħna kellna ndawru r-rota mod ieħor. L-ewwel funzjonijiet kienu konna nagħmlu tiġijiet, parties, engagements, any parties konna nagħmlu. U wara li domna żmien twil nagħmluhom daw. Waqafna u qlibna biex nagħmlu d-dansi żgħażagħ li kienu fi żmien is-60s. Il-ħinijiet kienu ta' dances kienu mis-6 sad-9 ta' filgħaxija. Ir-raġuni kienet il għaliex it-tfajliet kienu imorru minn għalihom jgħidulhom il-ġenitur li ser it-Tokis u kienu jiġu d-dans mis-6 sa 8 u nofs u jitilqu jiġru.
Barra minn hekk ġili kien jiġi xi missier ta' xi waħda jgħid it-tifla u qiegħda kont ngħidlu jiex hawn jien ma rajtix. U kont immur niġri u noħroġ mill-emergency exit biex ma jindunax li qiegħda d-dans. U mbagħad kien imur isiba d-dar. Jiena niftakar illi kellna suċċessi kbar f'dawn id-dances kbar ħafna, kellha li xkonna aħna biss f'Malta aħna u l-Felicia. U niftakar mbagħad wara li għamilna żmien twil bihom daw id-dances. Kellna waqfuhom illa li xbeda t-taħwit. U mbagħad wara ffurmajna Ballroom Club u għamilna Bingo Club illi kienu suċċessi tnejn u għadhom suċċess għall-ġurnata tal-lum. Il-post kien ta' suċċess illa li xal dak iż-żmien kien modern ħafna, kien wieħed mill-aqwa postijiet ta' Malta u barra minn hekk aħna konna nġibu l-aħjar gruppi ta' Malta bħalma kienu l-Malta Bums, l-Echoes, il-Followers, il-Graduates. Kien hemm ħsieb wara biċċa xogħol jew illustration naħseb iva. Għax bil-computer, il-computer isek tafas dik il-buttuna u jekk kun daqsxejn moħħok hemm tista' tpinġi li trid naħseb problema tiegħek. Iva, naħseb hemm ċerti affarijiet li tista' tikklassifikahom bħala arti, naħseb l-arti fiha nifisha trid ċertu kreattività, naħseb dak li huwa kreattiv tkun tista' tikklassifikah bħala arti. Jina li arti dik il-ħaġa li tagħmel bidej kun hemm ħafna fiha mhux arti bil-computer. Meta ma kienx hawn dik it-teknoloġija, hemmhekk artist jew artista fil-vera sens tal-kelma hija artista. Hija arti wkoll, hija arti importanti, speċjalment da żmien fejn id-dinja t-tfal qed jikbru fuq il-computers, anke aħna issa d-dinja nqalbet. Ma naħsibx. It-teknoloġija erdet ċertu jiġifieri affarijiet.
Jien kont nħobb immur in-naħa ta' Sliema. Back to square one. You don't know how it feels like. Naħseb illi mingħajr umorizmu l-ħajja tkun vera. Bla skop, tkun pożittiv inti ġal ħaddieħor ikun pożittiv fil-ħajja. Ħadd ħatta bi kbira li mortuħu ġelatu pasta jiġu bix-xorta.